L-għodwa tajba u merħba bikom il-lun il-ġimgħa 23 ta' April il-11 huwa il-ħin huwa il-11 ta' filgħodu. Nagħtikom merħba din il-polza tal-għażla għad-dħul fl-ewwel sena primarja għall-bniet. Nilqakom fostna u nirringrazzjakom tal-li ħassegwu dina il-polza. Kif forsi ġi minn ġili segwa dan il-polot jaf li din il-laqa tinqasam fi 3 partijiet. L-ewwel nibdew billi nagħmlu talba ċkejkna, wara nagħmel daqsxejn spjega ta' kif wasalna hawnhekk u kif se nimxu, u wara tibda tiela il-polza. U mbagħad ikollna l-konklużjoni. Għalhekk nibda billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Spiritu Santu. Amen. Fl-ewwel qari tal-Qudiesa tal-lum huwa qari jirrakkuntanna mill-atti tal-Apostli, nistgħu ngħidulhom l-avventuri tal-Apostli, l-istorja ta' San Pawl. Meta San Pawl iltaqa' mal-Mulej Ġesu. Kif aħna lkoll nafu aħna l-istorja ta' San Pawl aħna familjari ħafna magħha, nafu li qabel San Pawl kien wieħed li persegwita jaħdem kontra l-insara, imma hekk kif kien sejjer lejn Damasku kien iltaqa' ma' Ġesu b'mod misterjuż u mill-ewwel emmen fih u ddeċida li jibdel ħajtu. U tant sar iħobb lil Ġesu u sar jemmen fih li minn dak il-mument minn wieħed li jippersegwita l-insara sar xandar ta' Ġesu Kristu, sal-aħbar it-tajba ta' Ġesu Kristu. Kif nafu huwa mar minn post għal ieħor u vjaġġa saħansitra anke wasal fil-gżira għażiża tagħna ta' Malta, u wasal mbagħad fl-aħħar f'Ruma fejn kellu iħalli ħajtu għal Ġesu Kristu. Nitolbu lil San Pawl illum biex aħna li ħadna l-fidi tagħna minn għandu permezz ta' missirijietna ngħaddu din il-fidi wkoll lil uliedna, lil uliedkom u nikbru fiha u ninbidlu permezz tagħha, dejjem insiru aħjar. U nitolbu wkoll biex daw it-tfal li intom tant tixtiequlhom ġid u tant tixtiequlhom edukazzjoni mill-aħjar, jikbru jarfu min hu Ġesu Kristu bħalma għaraf San Pawl min huwa Ġesu Kristu. Nitolbu għalhekk issa flimkien biex il-Mulej jgħinna l-koll, jgħin lilkom, jgħin lill-tfal tagħkom, jgħin lilna, jgħin lill-edukaturi li se jiltaqgħu magħhom it-tfal. Tolbu għal kulħadd. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, taħanix fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. San Pawl itlob għalina. Fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, ngħaddu għall-ispjegazzjoni ta' x'se nagħmlu llum u nispjegaw l-ewwel ħaġa kif wasalna hawnhekk. Kif intom tafu konna milna ħriġna regolamenti f'Novembru, saru l-applikazzjonijiet tal-ewwel kriterju, mbagħad saru ħriġna ċirkulari fejn informajnikom kemm kellna minn dawn l-applikazzjonijiet tal-ewwel kriterju li l-aktar minnhom ikonna li l-influenzaw ħafna il-numru ta' postijiet li jkollna huwa l-kriterju tal-aħwa tal-impjegati u anke fil-kost tal-polza huwa dak tal-tfal minn skola bla kontinwità. Konna informajnikom kemm kellna minn dawn l-applikanti u intom mbagħad kellna l-applikazzjonijiet tat-tielet kriterju ta' applikanti oħra. Nhar it-tlieta tellajna l-polza fost l-applikanti l-oħra sabiex dawk li jiġu fuq quddiem u minnhom kellna l-ewwel 98 li ġew fil-polza ta' nhar it-tlieta se jieħdu sehem fil-polza tal-lum. Nixtieq nispjega ftit li dan in-numru żdied bi ftit, żdied b'5 postijiet, aħna konna ħabbarna li kellna 93 post. Id-differenza hija dovuta għal fatt li konna ħadna ħsieb li konna iktar postijiet għal tewmin li kienu qed japplikaw fl-istess sena. Sabiex aħna inkopru biex ikonna post għal kulħadd jekk wieħed mit-tewmin jitlaq quddiem ikonna post għat-tieni wieħed, nieħdu allura konsiderazzjoni t-tewmin kollha nerfgħulhom post għal kollha. Però jekk ħadd minnhom ma jitla fil-polza fuq quddiem sewwa ma jikkwalifikax biex jgħaddi għal din it-tieni polza,
dak il-post li nkunu werfajna nerġgħu nrodduh lura u allura jingħata lil min ikun imissu. U għalhekk illum għandna 98 applikant minn ta' applikanti oħra li ħadu sehem fil-polza ta' partiċipazzjoni dawk li ġew fuq quddiem li ħajjeħdu sehem f'din il-polza illum. Magħhom se jingħaqdu wkoll 43 applikant li huma minn skola bla kontinwità, dawn huma tfal li kienu fl-iskejjel ta' St. Angela. Għandna 3 applikanti oħra li huma ta' impjegati fi skola oħra u għandna wkoll applikant li applika kemm bil-kriterju tal-aħwa u anke minn skola bla kontinwità. Dawn kollha jġibu total ta' 145 applikant sewwa. Mela f'din il-polza ħajjeħdu sehem 145 applikant, għandna post għalihom kollha kemm huma. Din il-polza tiddetermina però min se jagħżel l-ewwel għax kif tafu intom tagħmel differenza jekk tkunx fuq quddiem, tkunx fin-nofs jew tkunx min tal-aħħar tajjeb. U dan isir allura din id-differenza min se jagħżel l-ewwel it-tieni wara u wara niddeterminawh permezz tal-polza. Għalhekk issa bdiet iddur l-urna diġà, tistgħu tibdew tarawha fuq l-iskrin tagħkom, tibdew dejjem issegwu hemmhekk u permezz ta' dina il-polza issa ikonna il-rank order li bieħu mbagħad aktar il-qudiem fil-14 ta' Mejju tagħmlu l-għażla tagħkom tajjeb. Fil-14 ta' Mejju permezz ta' trasmissjoni bħal din tal-lum intom tagħmlu l-għażla tagħkom hekk kif tkun miskom skont din il-polza. Bi preparazzjoni għal dik il-polza mbagħad nagħmlu wkoll laqgħa nistgħu nibdew nagħmlu laqgħa wkoll għalikom il-ġenituri il-ħamis lejlieta fl-4:30 ta' wara nofsinhar. Nagħtikom informazzjoni aktar il-qudiem, l-polza bdiet tilgħin u għandna l-ewwel tifla li ħatkun fl-ewwel post li hija n-number 3555. Elise Galia. 4502 Borġ Marija Katerina. 4146 Tanti Ela. 4283 Benivenia Briana. 5935 Borġ Giuliano Nina. 1893 Abela Baldacchino Pinar. 6215 Buzuttil Rizjot Marjana. 5712 Wright Maraja. 2590 Caruana Weninger Emilia. 5516 Decelis Eliza. 6675 Guazzoni Katerina Marija. Nerġa' naqra l-aħħar 12 osnoħra biex naqdu 12. Nfakkarkom li r-riżultat ta' din il-polza jkun fuq il-website saħda tajjeb, tkunu tistgħu taraw kemm ir-riżultat u anke il-filmat ta' din il-polza. 5956 Kawki Briffa Serena. Naqra r-riżultat ta' dawn l-ewwel 12 l-applikazzjoni, nibda b'dak ta' Elise Galia li huwa 3555. Fit-tieni post għandna lil Katerina Borġ Marija bin-number 4502. Fit-tielet post għandna lil Ela Tanti bin-number 4146. Fir-raba' post għandna lil Briana Benivenia bin-number 4283. Fil-ħames post għandna lil Nina Borġ Giuliano bin-number 5935. Fis-sitt post għandna lil Abela Baldacchino Pinar bin-number 1893.
Fis-7 post għandna lil Marjana Rizjot Buzuttil bin-number 6215. Fit-8 post għandna lil Maraja Wright bin-number 5712. Fid-9 post għandna lil Emilia Karwana Weninger bin-number 2590. Fl-10 post għandna lil Eliza De Celis bin-number 5516. Fil-11 post għandna lil Marija Katerina Guazzoni bin-number 6675. Fit-12 post għandna lil Serena Kawki Briffa bin-number 5956. Inkomplu bil-polza. U issa lil number 2167 Mifsud Emma. 2630 Grek Leona. 2571 Attar Ċikluna Fejt. Għanda oħta tapplika fil-year 1. 1958 Michele Michel Grek. 4686 Michela Ciliberti. 5824 Conti Cheyenne. 1879 Jael Samut. 3546 Kutajjar Lea May. 474720 Bondin L. 6412 Benzina Kezia. 6490 Borch Kelsey. 6191 Karwana Joy. Naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni li għamilna. Għanna fit-13 il-polls lil-Emma Mifsud bin-numru 2167. Fl-14 il-post lil-Leona Grek 2630. 15 il-post Fejt Attart Xikluna 2571. Fis-16 il-post Michel Greg bin-number 1958. Fis-17 il-post lil Michela Ciliberti bin-number 4686. Fit-18 il-post lil Cheyenne Conti bin-number 5824. Fil-19 il-post għanna lil Jael Sammud bin-number 1879. Fl-20 post għanna lil Lea May Kutajjar bin-number 3546. Fil-21 post għanna lil Ele Bondi bin-number 4720. Fit-22 post għanna lil Kezia Benzina 6412. Fit-23 post għanna lil Kelsey Borge bin-number 6490. Fl-24 post għanna lil Joy Karwana bin-number 6191. Inkomplu bil-polza. Fil-25 post issa għanna lil 5998 Camilleri Kate. 2374 Mintof Emma. 5078 Kutajjar Ebejjer Kaja Joe. 5150 Mikallef May. 1949 Grek Mia. 2220 Balzan Julie May. 2699 Gauci Kira. 4450 Delia Avi. 6757 Ellul Emam.
għandha oħta tapplika kemm fil-year 1 u kanka fil-year 4 għandha żewġ ħuta. 6176 Mejla Desira Penelope. 1924 Camilleri Emma. 2269 Bonnici Tea. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda minn dik li qiegħda fil-25 post, għandna lil Kate Camilleri bin-numru 5998. Fis-26 post għandna lil Emma Mintoff bin-numru 2374. Fis-27 post għandna lil Kaja Joy Kutajjar Ebejjer 5078. Fit-28 post għandna lil May Mikallef bin-number 5150. Fit-29 post għandna lil Mia Greg bin-numru 1949. Fit-30 post għandna lil Julie May Balzan bin-numru 2220. Fil-31 post għandna lil Kira Gawċi bin-numru 2699. Fit-32 post għandna lil Avi Delija bin-number 4450. Fit-33 post għandna lil Emma Ellul bin-number 6757. Fl-34 post għandna lil Penelope Desira Mejla bin-number 6176. Fil-35 post għandna lil Emma Camilleri bin-number 1924. Fil-36 post għandna lil Tea Bonnici bin-number 2269. Inkomplu bil-polza għal 37 post u fil-37 post għandna lil 5758 Antonos Fiski Eni. 4966 Aber Amelia. 6113 Healy Nicole. 5178 Caruana May. 4922 Bezzina Victoria Nicole għandha oħta tapplika fil-Kinder 1. 5113 Ellul Ezmej għandha oħta tapplika fil-raba sena. 6633 Sultana Katrina għandha huwa japplika fil-Kinder 1. 1906 Alice Rose West. 3974 Anastasi Elise. 2686 Camilleri Fenek Keana. 5678 Sherry Katjana. 6289 Gonzi Emily Louise. Issa nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda bis-37 post għandna lil Eni Antonoviski bil-numru 5758. Fit-38 post għandna lil Amelia Aber bil-number 4966. Fit-39 post għandna lil Nicole Healy bil-number 6113. Fl-40 post għandna lil May Caruana bil-number 5178. Fil-41 post għandna lil Bezzina Victoria Nicole bil-number 4922. Fil-42 post għandna lil Ezmej Ellul bil-number 5113. Fil-43 post għandna lil Katrina Sultana bil-number 6633. Fl-44 post għandna lil Alice Rose West bil-number 1906. Fil-45 post għandna lil Elise Anastasi bil-number 3974. Fil-46 post għandna lil Keana Camilleri Fenek bil-number 2686. Fil-47 post għandna lil Katjana Sherry bil-number 5678. Bit-48 post, le, fit-48 post, skużawni,
għanna li Louise Emily Gonzi bin-number 6289. Inkomplu bil-polza. U issa għanna l-number 2493 Borge Cosby Martina. Għanda huwa japplika fil-year 1. 5345 Farrugia Emma. 1833 Paċ Karwana Ilenia. 5687 Xwire Buzuttil Ana. 1823 Farrugia Marija. 5412 Karwana Jodien. 6042 Kassar Martina. 2070 Borch Lea. 5355 Paraskandolo Ela. 2439 Wood Emma. 5080 Buzuttil Scarlett. 6643 Mija Aġus. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni. Nibda bin-numru 49 għandna lil Martina Borge Cosby bin-numru 2493. Fil-50 post għandna lil Emma Farrugia bin-numru 5345. Fil-51 post għandna lil Ilenia Paċ Karwana bin-number 1833. Fit-52 post għandna lil Ana Xwire Buzuttil bin-number 5687. Fit-53 post għandna lil Mija Farrugia bin-numru 1823. Fl-54 post għandna lil Jody N. Karwana bin-number 5412. Fil-55 post għandna lil Martina Kassar bin-number 6042. Fil-56 post għandna lil Lea Borch bin-number 2070. Fil-57 post għandna lil Ella Paraskandolo bin-number 5355. Fit-58 post għandna lil Emma Wood bin-number 2439. Fit-59 post għandna lil Scarlett Buzuttil bin-number 5080. Fis-60 post għandna lil Mea Aġus bin-number 6643. Inkomplu bil-polza, ngħaddu għal dik li għandha number 1847 Amy Zammit Giuliano. 6753 Emma Police Xikluna. 4201 Ela Tabone. 2700 Cardona Kolajah Lili. 5668 Jennifer Royal Butt. 2434 Amy Vassallo. 2280 Nora Marie Darmanin. 2504 Elise Farrugia Pisani. 5886 Tamzin Mifsud. 2525 Eliza Abdillah għandha huwa qed japplika fl-ewwel sena kindergarten. 2639 Michela Zammit. 2567 Lara De Celis.
Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni. Fil-61 post għandna lil Amy Zammit Giuliano bin-number 1847. Fit-62 post għandna lil Emma Police Xikluna bin-number 6753. Fit-63 post għandna lil Ella Tabone bin-number 4201. Fl-64 post għandna lil Lili Karwana Kolaja bin-numru 2700. Fil-65 post għandna lil Jennifer Royal Butt bin-number 5668. Fil-66 post għandna lil Amy Vassallo bin-numru 2434. U fil-67 post għandna lil Nora Marie Darmanin bin-number 2280. Fit-68 post għandna lil Elise Farrugia Pisani bin-number 2504. Fit-69 post għandna lil Tamsin Mifsud bin-number 5886. Fis-70 post għandna lil Eliza Abdillah bin-number 2525. Fil-71 post għandna lil Michela Zammit bin-number 2639. Fit-72 post għandna lil Lara Decelis bin-number 2567. Inkomplu bil-polza. U istanna l-4891 4891 Farrugia Amy. 6382 Debono Arjana. Għanda oħtat tapplika fl-ewwel sena kindergarten. 5084 Giulia Maria Fino. 4328 Chanel Kuxkiri. 2396 Sara Mikallef. 3794 Emma Xkembri. Għandha ħtat tapplika fil-raba sena. 6598 Emilia Karwana. 6439 Gwen Powell. Għanda oħta tapplika fl-ewwel sena kindergarten. 6264 Angelica Borch Cardona. 6413 Kerry Freeman. 4618 Caroline Borch Schwireb. 4518 Martina Farrugia. Fit-73 post għandna lil Amy Farrugia bil-number 4891. Fil-74 post għandna lil Arjana Debono bil-number 6382. Fil-75 post għandna lil Giulia Maria Fino bil-number 5084. Fil-76 post għandna lil Xenil Kuxkiri bil-number 4328. Fil-77 post għandna lil Sara Mikallef bil-number 2396. Fil-78 post għandna lil Emma Xkembri bil-number 3794. Fil-79 post għandna lil Emilia Karwana 6598. Fil-80 post għandna lil Gwen Powell bil-number 6439. Fil-81 post għandna lil Angelica Borch Cardona bil-number 6264. Fit-82 post għandna lil Kerry Freeman bil-number 6413. Fit-83 post għandna lil Caroline Borch Schwireb bil-number 4618. Fl-84 post għandna lil Martina Farrugia bil-number 4518. Inkomplu bil-polza. U issa għandna numru 2521 għat Soppardi Chloe Rose li għandha huwa qed japplika fl-ewwel sena kindergarten. 5605 għandna lil Maja Xikluna Vella. 4748 Lea De Gabriele.
5429 Emma Falzon Sherry. 2608 Laura Portelli. 4657 Emilia Buġeja. 2572 Emma Attard Xikluna għandha oħta tapplika fil-Year 1. 21280 għandna lil Sofija Kakija Kirkop li għandha huwa japplika wkoll fl-ewwel sena kindergarten. 6012 Ilenia Gatt. 5914 Amy Bonanno. 2123 Elise Baldacchino. 2117 Katalea Kassar. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda b'dik li qiegħda fil-85 post. Għandna lil Chloe Rose Azzopardi bin-numru 2521. Fil-86 post għandna lil Maja Xikluna Vella bin-number 4605. Fil-87 post għandna lil Lea De Gabriele bin-number 4748. Fit-88 post għandna lil Emma Falzon Sherry bin-number 5492. Fit-89 post għandna lil Laura Portelli bin-numru 2608. Fit-90 post għandna lil Emilia Buġeja bin-number 4457. Fil-91 post għandna lil Emma Attard Xikluna bin-number 2572. Fit-92 post għandna lil Sofija Kakija Kirkop bin-number 2180. Fit-93 post għandna lil Ilenia Gatt bin-number 6012. Fil-94 post għandna lil Amy Bonanno bin-number 5914. Fil-95 post għandna lil Elise Baldacchino bin-number 2123. Fil-96 post għandna lil Katalea Kassar bin-number 2117. Inkomplu bil-polza. U għandna lil 5952 May Vella Janin. 3695 Juklana Kalleja. 5620 Daimlin Cesare Harrington għandha oħta tapplika fit-tieni sena kindergarten. 2150 Alaja Borċ. 3588 għandna lil Emma Marie Bishop. 1985 Mia Vidal. 5575 Mattea Falzon. 3708 Ela Camilleri Dalli. 1933 Nina Vella. 2054 Amelia Marie Borch. 2626 Kelly Said Vella. 5429 Paula Mizzi. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda bis-97 post. Għandna lil Janine May Vella bin-number 5952. Fit-98 post għandna lil Juklana Kalleja bin-number 3695. Fit-99 post għandna lil Daimlin
Cesare Harrington bin-number 5620. Fil-mid post għanna l-Alaja Borg bin-number 2150. Fil-101 post għanna l-Emma Marie Bishop bin-number 3588. Fil-102 post għanna l-Mia Vidal bin-number 1985. Fil-103 post għanna l-Mattea Falzon bin-number 5575. Fil-104 post għanna l-Ella Camilleri Dalli bin-number 3708. Fil-105 post għanna l-Nina Vella bin-number 1933. Fil-106 post għanna l-Amelia Marie Borch bin-number 2054. Fil-107 post għanna l-Kelly Side Vella bin-number 2626. U fil-108 post għanna l-Paula Mizzi bin-number 5429. Inkomplu bil-polza. U s-sajmis l-6408 Mia Kassar. 6061 Kalafato Jasmin. 2301 Marie Simenta Borch. 5206 Jade Bartoli. 2008 Filippa Kaskun għanda huwat japplika fl-ewwel sena kindergarten. Anne Marie Kaminzuli bin-number 2112. 6255 Ella Louise Dimek għanda huwat japplika fl-ewwel sena kindergarten. 5372 May Xkembri. 2014 Kelly Gauci għandhom oħtum li qed tapplika bil-Kinder 1 fl-ewwel sena kindergarten. Għandna 1981 Michela Samut. 6256 Bonnici Emma. 6545 Sky Tabone. Nerġaw naqraw l-aħħar 12 l-applikazzjoni. Fil-109 post għanna l-Mia Kassar 6480. Fil-110 għanna l-Jasmine Calafato bin-number 6061. Fil-111 post għanna l-Samantha Marie Borch bin-number 2301. Fil-112 post għanna l-Jade Bartoli bin-number 5206. Fil-113 post għanna l-Filippa Kaskun bin-number 2008. Fil-114 post għanna l-Anne Marie Kaminzuli bin-number 2112. Fil-115 post għanna l-Ella Louise Demeg bin-number 6255. Fil-116 post għanna l-May Xkembri bin-number 5372. Fil-117 post għanna l-Kelly Gauci bin-number 2014. Fil-118 post għanna l-Michela Sammut bin-number 1981. Fil-119 post għanna l-Emma Bonnici bin-number 6256. U fil-120 post għanna l-Sky Tabone bin-number 6545. Inkomplu bil-polza u s-sajmis l-5879 Bonnici Lea Loran. 6665 Joel Vassallo Penza. 3559 Camilleri May. 2182 Hana Mifsud. 4228 Cassidy Ajus Said. 4161 Jana Gatt.
2-1-1-3 Zea Camilleri. 6-1-5-0 Veronika Gallia. 2-4-3-8 Giulia Marie Holmes. 6-2-3-8 Elisa Emanuela Zammit. 2-1-0-3 Lana Camilleri. 4-8-0-6 Nina Cilia. Naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda dik li ġiet fil-121 post, għanna l-Lea Loran Bonnici bil-number 5879. Fil-122 post għanna l-Joel Vassallo Pensa bil-number 6665. Fil-123 post għanna l-May Camilleri bil-number 3559. Fil-124 post għanna l-Ħana Mifsud bil-number 2182. Fil-125 post għanna l-Cassidy Ajus Side bil-number 4228. Fil-126 post għanna l-Iljana Gad bil-number 4161. Fil-127 post għanna l-Zea Camilleri bil-number 2113. Fil-128 post għanna l-Veronika Gallia bil-number 6150. Fil-129 post għanna l-Giulia Marie Holmes bil-number 2438. Fil-130 post għanna l-Elisa Emanuela Zammit bil-number 6238. Fil-131 post għanna l-Lana Camilleri bil-number 2103. Fil-132 post għanna l-Nina Cilia bil-number 4806. Issa inkomplu bil-polza u issa għanna il-numru 6761 Emma Gauci. 6033 Side Rachel. 2079 Ela Kalleja. 2128 Amber Kirkop. 4-9-8 Nikola Borġ għanda huwa qed japplika wkoll fl-ewwel sena kindergarten. 4-4-8 Kesia Angela Buena. 3-6-0-9 Valentina Xwireb. 6-4-1-9 Lea N. Desira. 6-1-3-7 Kylie Sant. 3-7-7-1 Leila Azzopardi Abela. 6-0-6-4 Nina Asha. 4-7-9-3 Lea Kawki Cardona. 6-4-6-1 Emilia Zammit. Għanda huwa wkoll qed japplika fl-ewwel sena kindergarten. Ħanaqra dawn l-aħħar applikazzjonijiet, nibda mill-133 post għandna lil Emma Gauci bin-number 6761. Fil-134 post għandna lil Rachel Side bin-number 6033. Fil-135 post għandna lil Ela Kalleja bin-number 2079. Fil-136 post għandna lil Amber Kirkop bin-number 2128. Fil-137 post għandna lil Nikola Borġ bin-number 4989. Fil-138 post għandna lil Kesia Angela Buena bin-number 4484.
Fil-139 post għandna lil Valentina Xwireb bin-number 3609. Fil-140 post għandna lil Lea and Desira bin-number 6419. Fil-141 post għandna lil Kylie Sant bin-number 6137. Fil-142 post għandna lil Lejla Azzopardi Abela bin-number 3771. Fil-143 post għandna lil Nina Asha bin-number 6064. Fil-144 post għandna lil Lea Kawki Cardona bin-number 4793. U fil-145 post għandna lil Emma Zammit bin-number 6461. Dik kien ir-riżultat ta' din il-polza ta' dħul fl-ewwel sena primarja għal bniet. Infakkarkom li saħada tkunu tistgħu tarat filmat ta' din it-trasmissjoni fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fuq il-website knisja.mt anka ikun hemm ir-riżultat tal-polza. Anka l-qudiem noħorġu nippubblikaw kemm għandna postijiet skola u anka r-riżultat ikun jidher anka skont l-ordni ta' din il-polza sewwa biex meta tiġu tażlu tagħmlu l-għażla tagħkom wieħed ikun jista' jsegwi faċilment. Infakkar li għandna laqgħa magħkom il-ġenituri fit-13 ta' Mejju fl-4:30 ta' wara l-ofsinhar. Din tkun bi preparazzjoni għall-għażla li intom se tagħmlu l-għada fl-14 ta' Mejju u nispjegawlkom kif se ssir l-għażla. Anka tiltaqgħu mal-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja. Tajjeb, tajduli għaliex sandumu sa 13 ta' Mejju ma nagħmluhiex il-ġimgħa d-dieħla. Min-naħa tagħna r-risposta hija daqsxejn sempliċi u prattika għaliex nhar it-tlieta għandna l-għażla ta' subien għadħul fl-ewwel sena sekondarja, nhar il-ġimgħa għandna dawk tal-bniet għadħul fl-ewwel sena sekondarja u nhar it-tlieta bħal tlieta ta' wara ikonna ta' dħul għal subien fl-ewwel sena primarja. Tajjeb, ġifri għandna diversi xogħlijiet x'nagħmlu pass wara pass, però nlaħqu kollox. Aħna l-proċess huwa twil għax irridu naslu anke sal-ewwel sena kindergarten. Għalhekk nitolbukom tieħdu ftit paċenzja. Sa dan it-tant nistidnukom ukoll biex kemm il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fuq il-website knisja.mt taċċessaw l-informazzjoni li hemm fuq il-website tas-segretarjat www.csm.edu.mt dwar l-iskejjel li jintom tistgħu tażlu minnhom sewa biex tieħdu idea. Sfortunatament minħabba ċirkustanzi tal-COVID ma jistgħux isiru open days u allura qed nofru din l-informazzjoni permezz ta' l-internet. Tajjeb. Fit-tmiem ta' dina il-laqgħa jiena m'għandix aktar li x'nagħmel li nirringrazzja lin-nies tal-Uffiċċju ta' Dħul fl-Iskejjel tal-Knisja li tant jaħdmu sabiex dawn il-laqgħat isiru tajjeb, trid ħafna organizzazzjoni u ħafna checking. Nirringrazzjahom tal-paċenzja kbira tagħhom, nirringrazzja n-nutar li kien magħna hawnhekk ukoll. Nirringrazzja lil-We Media li għenuna fit-trasmissjoni ta' dina il-polza, uffiċjali fil-Kurja tal-Arċisqof, uffiċjali oħra fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija, lill-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja. Nirringrazzja lilkom ukoll tal-fiduċja u l-paċenzja tagħkom. Nawguralkom minn qalbi fl-edukazzjoni ta' wliedkom u nawguralkom il-jum it-tajjeb.